L-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur qed tinvestiga ilment li sar kontra il-pjattaforma Bulletproof għax allegatament l-organizzaturi naqsu milli jagħtu premju ta' 10,000 euro marbut mal-kompetizzjoni Project 360 Challenge. We're giving away 10,000 euros. L-isfida stiednet 100 parteċipant biex jgħaddu minn trasformazzjoni. Kull parteċipant ħallas 20 euro u r-rabbieħ kellu jintażel f'kompetizzjoni fuq il-medja soċjali fost l-aħjar 4 parteċipanti. Ma TVM News il-parteċipanti qalu li tħallew lampa stampa għax l-organizzaturi sostnew li ħadd ma laħaq l-anijiet tal-kompetizzjoni. Huma raddu l-20 euro lil kull parteċipant u ddikjaraw li ma kinux se jagħtu l-premju. Dan Tyrese Wood, wieħed mill-parteċipanti, għalinna li ħassu tradut u li daħal l-kompetizzjoni bruħu b'ġismu bit-tama li jekk jirbaħ ikun jista' jinvesti l-premju fl-edukazzjoni. Qed nistenna li ħajsir jgħider biex qegħdim jagħmel kollox kif suppost għax ovvjament dan mhux sew u okka għal-mod tal-kelma għamel competition oħra bil-premju doppju. Qal li d-deċiżjoni ħażditu l-aktar għax kienu l-organizzaturi stess li talbuh jirrakkonta t-trasformazzjoni tiegħu biex jispira lil oħrajn. We invited him for a workout to get to know him a bit better. Parteċipanti oħra qalu li l-organizzaturi ma żemmewx kelmthom li jiġu gwidati matul it-trasformazzjoni fosthom pereżempju dwar pjan ta' dieta li kellhom jingħataw biex jonqsu mill-peace. My initial weight was 70 kilos and I wanted to drop to 60, which I managed. First of all, I had a physical transformation, so I got to a super lean condition, let's say professional condition. I had a mental transformation. Kif ħassejtek u x'taħseb fuqha meta qalwa? Daqqa ta' stalletto għaliex inti min inti biex tiddeċiedi x'inhu insuffiċenti. Jekk persuna pereżempju kienet qed tbagħti mis-saħħa mentali u qabdet tmur il-ġim bis-saħħa ta' trasformazzjoni u ma di forsi naqset jew sabet mod kif tkampa. Min inti biex tiddeċidi li dik mhux insuffiċenti? Wara kollox aħna qatt ma spjegawna l-kriterji ta' xi nies trasformazzjoni suffiċenti. Mistoqsi dwar l-elementi tal-parteċipanti Adam Sullivan, wieħed mill-organizzaturi, qal li l-proġett ingħalaq għax kien hemm nuqqas ta' trasformazzjoni fost il-parteċipanti. Spjega li għalhekk għamlitha impossibbli li ssir għażla kredibbli u ugwali. Waqt li sostna li l-allegazzjonijiet huma folots qal li l-pjattaforma imxiet dejjem bit-trasparenza għax infurmat lill parteċipanti bid-deċiżjoni u tat il-flus lura.